Aktar minn nofs l-investituri barranin f'pajjiżna jemmnu li fi żmien sena se jkunu qed joperaw fil-livell tas-sena l-oħra qabel ma faqqet il-pandemija. Dan joħroġ minn dettalji ta' stħarriġ li wettqet il-kumpanija EY. L-istħarriġ li sar permezz ta' intervisti individwali mal-investituri fix-xahar ta' Ġunju wera li 56% tal-investituri barranin jemmnu li fi żmien sena jew qabel se jkunu rkupraw mill-pandemija. 68% tal-investituri taħadmu mudell ta' xogħol mid-dar u 18% oħra se jnaqsu l-operat tagħhom mill-uffiċini. L-istħarriġ li f'Ottubru se jkun ippubblikat fl-intir tiegħu juru wkoll li nofs l-investituri ma bidlux il-pjan ta' investiment li kellhom għal din is-sena minkejja il-pandemija. 17% tal-investituri posponew il-pjanijiet tagħhom biex ikattru l-investiment tas-sena d-dieħla u 12% bidlu ftit il-pjanijiet tagħhom. 40% tal-investituri barranin f'Malta iħossu li għandhom 3 snin sakemm jirkupraw mill-pandemija, filwaqt li ċifra notevoli oħra hi li 22% tal-investituri, kważi kwart, iħossu li l-pandemija kienet pożittiva għalihom. L-istudju juru wkoll kien fl-investituri adattaw malajr l-operat tagħhom fi żmien il-pandemija bi 3/4 tal-investituri qalu li mal-ewwel qelbu l-operat tagħhom mid-dar.